wara pawża imtawla se nerġgħu nirritornaw għall-Vanġelu ta' Mattew. Tajjeb il-qari illum allura huwa minn Mattew 10. Fejn naqraw hekk. U wara li sejjaħ lejh it-12 dixxiplu tiegħu tom awtorità fuq l-ispirti impuri biex hekk jixħtuhom il-barra u biex jikkuraw kull speċi ta' mart u kull debolizza. Issa, l-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel Xmun msejjaħ Pietru u ħuh Indri u Ġabu bin Żebeddew u Ġwanni ħuh, Filippu Bartilmew, Tumas u Mattew id-Dazzjarju, Ġabu bin Alfew u Taddew, Xmun iż-Żelota u Ġuda l-Iskarjota li wkoll tradih. Ġesu bagħat lil dawn it-12 wara li istruixxihom billi qal: Tmorrux fit-triq il-ġentili u titlu f'ebda belt tas-Samaritani, imma morru aktarx għand in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. U intom sejrin nipproklamaw billi tgħidu orbot saltnet ismewed. Ikkuraw il-morda, qajmu l-mejtin, ippurifikaw lill-imġidmin, ixħtu l-barra d-demonji, irċivejtu gratwitment, għatu gratwitment. Tipprovdux deb jew fidda jew ram għall-iħżma tagħkom, la ħorġa għal vjaġġ lanqas żewġ tonok jew qrieq jew ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu l-ikel tiegħu. U f'liema belt jew raħal kwalunkwe fejn titlu, indagaw min huwa denju fiha u bqgħu hemm f'daru sakemm titilqu. U kif titlu fid-dar selmula. U jekk id-dar tkun denja, ħajjiġi s-slim tagħkom fuqha. Imma jekk ma tkunx denja, ħajjirritorna s-slim tagħkom għandkom. U kull min ma jilqakom xu lanqas jisma' kliemkom farfru trapp minn saqajkom intom u ħerġin il-barra minn dik id-dar jew dik il-belt. Tassew ngħidilkom, se jkun iżjed tollerabbli għal art Sodoma u Gomorra f'jum il-ġudizzju milli għal dik il-belt. Amen. Missieda smawiet nitolbuk sabiex tatina widnejn li jisimaw u qalb riċettiva aħna nafu mulej kemm huwa importanti, kemm huwa integrali għalina l-koll illi nirċievu kelmtek għax nafu li hija il-ħobs li għandna bżonn sabiex ir-ruħ tagħna tgħix. Nitolbuk mulej biex tatina l-aptit għalija. Għatina wkoll mulej l-erf ħalli naħbuha fina nfusna, ħalli ikollna dik l-enerġija, dik il-qawwa bl-ispirtu qaddis tiegħek sabiex nħadmuha wkoll u nagħtu l-frott tagħha. Għatina għalhekk mulej illi nisimgħu kemm b'attenzjoni kif ukoll b'dixxerniment sabiex nżommu sħiħ ma' dak li huwa tajjeb u nfittxu illi nimxu fid-dawl bħalma int ukoll fid-dawl. U dan tolbuh f'ġiħibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Aħbar tajba ħaqqa li tkun imxandra vera u aħbar għandha bżonn messaġġiera. Għandha bżonn messaġġiera biex iwassluha. Ġesu qabel ma tela lura fis-smewwiet lil-dixxipli ta' madwaru qalilhom bħalma l-missier bat lili hekk jien issa nibatlilkom. Il-kol kemm aħna illi għarafna l-grazzja tal-Alla illi nafu u qegħdin ingawdu l-maħfra tad-dubiet u l-ħajja eterna, Ġesu qed jibatna issa għand ħadd ieħor li għadu fid-dlam bħalma konna aħna sabiex permezz tagħna u l-messaġġ ta' fomna l-imħabba tal-Alla wkoll tkun imwassla lilhom. Il-messaġġiera ta' Ġesu. Ġesu huwa l-apostlu tal-Alla, il-mibgħut tal-Alla u issa qiegħed anke jibgħat lilna. Hawnhekk f'kapitlu 10 ta' Mattew infatti għandna istruzzjoni twila huwa t-tieni diskors twil minn 5. L-ewwel wieħed huwa l-priedka fuq il-muntanja li diġà ikkonsidrajniha flimkien, dan huwa t-tieni diskors minn 5 li nsibu fil-Vanġelu ta' Mattew. Li hija ħanidu hekk kors immensament tajjeb u importanti għalina biex meta aħna nitħaltu ma' ħadd ieħor u nfittxu li nwaslulhom
dak li aħna diġà rċevejna b'xejn mingħand Alla, nkunu nafu kif għandna nġibu ruħna, x'għandna ngħidu, x'għandna nagħmlu. L-ewwel li nnutaw li hija ta' bilħaq impressjonanti illi Ġesu mill-dixxipli bil-kotra ta' madwaru għażel 12, għażel nukleju ta' dixxipli biex ikunu qrib tiegħu biex jitgħallmu direttament minn għandu u ħatarhom infatti isejħilhom apostli. Ma dixxiplu huwa student. Apostlu huwa wieħed mibgħut. L-apostli huma il-mibgħuta, l-ambaxxaturi ħansejħulhom hekk, dawk illi b'awtorità tkellmu f'isem Sidna Ġesu. Huma mix-xegħla ta' nies, huma taħlita ta' nies. Ġesu ma żilx 12 li għandhom l-ogħla livell ta' IQ jew li kellhom xi dottorati mill-università. Le, infatti ħafna minnhom kienu nies komuni bil-familja miż-żewġa ġifieri, għażilhom skont il-rieda sovrana tiegħu bħala s-sultan, ħadhom minn diversi impjiegi, nies taddemu l-ħan bħalna, kellhom sfond differenti anke forsi fit-trobbija, fil-kapaċitajiet diversi tagħhom. Ħarsu madwarkom taraw li aħna wkoll nies ta' kapaċitajiet differenti minn saffi differenti tas-soċjetà. Ġesu għażel sajjieda, wieħed minnhom kien dazzjarju propjament l-awtur ta' dan il-Vanġelu, Mattew kien pubblikan, bħalli kieku llum ngħidulu uffiċjal tat-taxxi interni. Tifhem. Kien hemm wieħed li kien estremist politiku, kien prattikament iffissat fuq il-politika ta' żmienu. Ġesu sejjaħlu biex jagħmlu iffissat fuq is-saltna tiegħu, saltna aħjar. Nies komuni. Anke fosthom sorpriża kien hawn wieħed li Ġesu kien jaf minn qabel ma għażlu illi għad jittradih. Bekk Ġesu qisu qed jgħidilna li anke fi kwalunkwe knisja ħajkun hemm nies li jiddiżappuntawkom, nies li ħamrulna wiċċna, nies li forsi jagħmlu magħna xi żmien imma mbagħad jinkixef il-lewn veru tagħhom. Il-karattri differenti ta' dawn in-nies 12 b'kollox huwa wkoll impressjonanti. Pietru l-iżjed li kien voċiferu, kien jitkellem, aħna kieku bil-Malti ngħidulu żatat għax kien jaqbeż għal kull ħaġa ta' xejn. Kien jagħti tweġiba. Meta Ġesu saqsihom min tajdu intom li jien. U Pietru qabesu qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu rrekmanda qallu dina mhux inti bl-intelligenza tiegħek għatta, imma kien missier fis-smawiet li illuminak. Ma ftit wara l-istess Pietru qed jipprova jikkonvinċih biex ma jmux għal passjoni tiegħu. Ġesu qallu mur warajja Satana. Għandna dal-bniedem impulsiv, għandna il-Ġwanni u l-Ġagbu li huma ħajdu hekk għandhom spiritu ta' vendetta kif sabu minn Ġesu. Darba meta Ġesu ma laqgħux fis-Sammarija, daru fuq qalu tix insejħu n-nar mis-sema u naqirduhom bħalma għamel Elija. U Ġesu qalhom ma tafux bliema spiritu qegħdin titkellmu. Ġifieri għandna dawn in-nies differenti xi wħud baqgħu famużi, Pietru, oħrajn x'nafu dwar Bartilmew pereżempju. X'nafu dwar Ġagbu bin Alfew. Tifhem? Frattant nafu anke mill-istorja li l-koll kemm huma marru mad-dinja. Tumas probabbilment mar anke sal-Indja pereżempju, immaġina. Mattew fl-Etjopja. Kollha infirxu l-awlin, kollha ħadu ġarbu l-mewt bil-martirju minħabba il-fedeltà tagħhom għax-xandir tal-Evanġelju. Ġwanni kien l-uniku wieħed li jgħix sa xuħija eżiljat fuq biċċa gżira imsejħa Patmos. Il-koll kemm huma ġifieri Ġesu għaġinhom u sawwarhom biex ikunu ta' bilħaq ħaddiema għall-saltna tiegħu. Is-sejħa ta' Ġesu wkoll għaqdithom flimkien
bħalma wkoll ġara lilna aħna għandna forsi fehmiet differenti fuq elf ħaġa, però f'din il-ħaġa li aħna rridu nservu lis-Sultan ta' Slaten u rridu nxandruh din hija xi ħaġa li taqadna l-koll flimkien. U Ġesu sabhom bħala nies komuni. Pietru u Indrieħuh kienu qegħdin max-xatt tal-Baħar tal-Galilea u Ġesu sejħilhom imxu warajja, segwuni u huma irħew kollox, irħew l-impjieg tagħhom u marru warajh. Ġesu trenjhom, ħarriġhom għall-Ministeru Usa. Darba qalilhom li kien ħajamil minnhom mhux sajjieda tal-lampuki u tas-sawrelli, imma sajjieda tal-bnedmin. Is-sejħa ta' Ġesu illi jagħmilna nies utli, nies ta' kwalità ogħla, jagħmilna ta' bilħaq dixxipli illi bħalma nirċievu minn għandu nkunu wkoll lesti li ngħadduh lil ħaddieħor. Dejjem skont il-miżura tal-fidi, skont id-doni diversi li Alla jagħtina. Huma 12, Ġesu sejjaħ 12, mhux b'kombinazzjoni, il għaliex donnu Ġesu rid jgħidilna li bħalma dari kien hemm it-12 tribù ta' Iżrael, tajjeb, 12 tribù li ħarġu mit-12 tifel ta' Ġakob, tajjeb Isakkar, Benjamin, Giuseppi, Levi. Allura dawn ħarġu minnhom it-12 tribù ta' Iżrael. Ġesu issa għandu f'moħħu li jagħmel Iżrael ġdid. Mill-istess nies Iżraeliti ħatar 12 biex juri illi iva il-poplu talla se jibqa' però issa ħajħu żvolta ġdida. Meta nitkellmu dwar il-patt il-ġdid, qegħdin ngħidu li ħafna affarijiet li kienu jsiru fl-antik, il-festi tal-Lut, sakrifiċċji fit-tempju u dan affarijiet kollha dawk skadew, għaddew, issa Ġesu beda Iżrael ġdid. Darba minnhom qal jiena se nibni l-Knisja tiegħi. Kellu f'moħħu illi se jagħmel mill-poplu talla xi ħaġa l-ewwel mifruxa aktar, mhux limitata għall-Lut biss. Xi ħaġa meħuda minn fost il-popli kollha tad-dinja. Għaddew 2000 sena wara l-Knisja ta' Kristu kemm infirxet prattikament mad-dinja kollha. Mad-dinja kollha. Però beda beda minn nukleo ċkejken. 12 il-raġel. 12 il-raġel illi ħarriġhom eventualment Tom seta' jew Tom illi jaġixxu. Vers 1 jgħidilna wara li sejjaħ lejh it-12 il-dixxiplu tiegħu Tom awtorità fuq l-ispirti impuri biex hekk jixtfhom il-barra u jikkuraw kull speċi ta' mart u kull debolizza. Lil dawn it-12 Ġesu biex juri lil kulħadd illi kienu qed jitkellmu f'ismu u għalih, tajjeb, Tom l-abbiltà illi jagħmlu mirakli kbar. Mhux it-tip ta' mirakli illi naraw fil-knejjes pentekostali jew karizmatiċi illi kważi jridu jitqu bin-nies bir-rispett kollu. Qed tifhem dana illi jixtu d-demonji l-barra u jikkuraw kull speċi ta' mart. Kull debolizza. Mhux liġi ta' ras biss jew l-emigranja jew liġi ta' żaq. Imma mirakli tal-istess tip kif kien jagħmel Ġesu. Fatti Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu jgħidilna li s-sinjali tal-Apostlu veru kienu maħdumin fostkom b'kull perseveranza b'sinjali u eġubijiet u setat mirakolużi. Il-fatt l-abbiltà li tagħmel miraklu turi li inti mibgħut minn Ġesu. Issa, dawn kienu it-12 oriġinali. Aħna illum il-ġurnata nemnu l-istess messaġġ illi ħallewna huma u propjament miġbur fil-patt il-ġdid huma l-kitbiet tagħhom u allura bħalma għandek dokument importanti pereżempju xi kuntratt. Tajjeb, meta dak il-kuntratt in-notar jifferma fuqu u jittimbraħ bis-siġil tiegħu, dak il-kuntratt huwa validu u jibqa' validu
jgħaddi kemm jgħaddi żmien. Nifhmu għadi? Tajjeb, once li huwa approvat minnu tar u fermat minnu dak il-dokument huwa ġenwin u jibqa'. Hekk ukoll il-12 għamlu dawk il-mirakli stupendi tal-istess kwalità li għamel Ġesu biex Alla wera bihom li dawn huma il-kelliema awtorizzati minni biex jgħaddu l-Evanġelju lid-dinja kollha. Kienu nies normali u frattant Ġesu tom din l-awtorità. Tom din l-awtorità. Nies li Ġesu ħarriġhom, impenjhom u llum forsi rridu nistaqsu lil nfusna. Fil-qagħda preżenti tagħna, tajjeb, taf x'inhu postok. Int li regolarment tiġi hawnhekk u tisma' l-kelma tal-Alla. X'inhu postok? X'inhu r-rwol tiegħek? Qiegħed twettaq il-ministeru tiegħek? Okay, forsi mhuwiex bħalma għamel l-Apostlu Pawlu li kien isiefer u minn Korintu jmur Filippi, minn Filippi Ateni u minn Ateni mbagħad raġa' lura lejn Ġerusalemm u minn Ġerusalemm imbagħad Ċesarija għal Ruma safar forsi mhux dak is-sejħa tagħna. Imma taf x'inhi l-rwol tiegħek. X'assenjalek Ġesu billi tagħmel. Il-mistoqsija l-kbira qudiemna hija inti spettatur jew involut fix-xogħol. Għax hekk aħna rċivejna l-Evanġelju ma nistgħux noqogħdu bil-qiegħda u nħallu l-ħadd ieħor jagħmel xogħlu. Il-kol kemm aħna rridu nkunu involuti. Ma rridu nkunu hemmhekk għan numri. Imma narfu li aħna biex nuża lingwaġġ bibliku wkoll, aħna soldati fl-armata tal-Mulej. Issa, soldati jista' jkun fuq il-front tal-battalja, jiġifieri qiegħed literalment jiġġieled direttament mal-għadu, però jista' jkun ukoll impjegat f'xi uffiċċju jew xi xogħol ieħor imbasta jaf illi jinsab f'din il-gwerra fil-kastana kontra l-forzi tad-dlam. Dispjaċili kolli nosserva u ngħid li kultant tara xi Kristjani qas biss jindunaw li huma maqbudin bil-lieva. Aħna maqbudin bil-lieva. Aħna imsejħa bħala soldati, imsejħa bħala xandara tal-kelma tal-Alla. Narġa' ngħid, mhux kulħadd huwa msejħa biex ikun predikatur, jew missjonarju, jew joħroġ fit-triq biex joffri letteratura kristjana. Jew forsi qassam letteratura oħra b'mezzi oħra. Imma il-kol kemm aħna għandna par riġlejn u il-sien ġoħalna illi rridu narfu nkunu trenjati sabiex il-messaġġ li rċevejna aħna b'xejn ngħadduh ukoll b'xejn lil ħadd ieħor. Fil-każ ta' 12 dawna kienu mibgħuta b'kummissjoni divina u b'objettiv ċentrali. Ġesu bagħat il-dawn it-12 wara li għallimhom u qal tmorrux fit-triq il-ġentili u titlu f'ebda belt tas-Samaritani, imma morru aktarx għand in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. X'qed jagħmel Ġesu? Allora tmorrux għand il-ġentili, nafu li l-Lut u 12 kienu Lut, kemm kellhom preġudizzju qawwi kontra l-ġentili, kważi kienu jobgħoduhom il-ġentili. Kienu jsejħulhom klieb. Ġesu għalhom tmorrux għandhom. Għalissa morru għand in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. Din tagħmel sens ħafna. Mela, aħna Maltin imrobbin kattoliċi, Alla ħariġna mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. L-ewwel nies li inħossuna kważi komdi li nilħqu bl-Evanġelju min huma? Il-Musulmani li hawn jgħixu magħna f'Malta jeħtieġ jisimgħu l-Evanġelju Musulmani. Il-Hindu, il-Buddisti, il-Buddisti wkoll. Min huma? Huma nies li kważi konna bħalhom. U Ġesu dak li qed jagħmel. Hawnhekk qed jaraf illi rridu nibdew b'eżerċizzju ħafif. B'eżerċizzju kapaċi nagħmluh attività lokali. Mhux immorru l-Peru, għandna missjonarju l-Peru u nissapportjaw u nitolbu għalih. Imma forsi maħniex kapaċi illi nagħmlu dak il-pass kbir, imma kapaċi nilħqu lil-ġar tagħna. Kapaċi nkellmu lill-kollega tagħna fuq il-post tax-xogħol. Kapaċi nkellmu lit-tija u lin-nanna.
Vera jew le? Ħanibdew bil-ħafif. Nibdew bil-ħafif, it-tqil jiġi wara. Infatti, Ġesu mbagħad qabel ma tara lura fis-smewwiet lill-istess apostli u lid-dixxipli tiegħu għalilhom morru issa fid-dinja kollha u xandru l-Evanġelju. Aktar tard Ġesu sejjaħ ukoll l-Apostlu Pawlu, l-Apostlu tal-Ġentili, biex propjament imur għand il-Griegi, għand ir-Rumani, vera, għand il-Ġentili. Ġifieri il-biċċa xogħol qudiemna hija biċċa xogħol tremenda, hija biċċa xogħol importanti u kbira. Ġesu mhux qed isejħilna biex nagħmlu l-impossibbli, ibda billi tmur għand id-naċ il-mitlufa li huma qrib tiegħek. Dawn hekk għamlu, però hemm raġuni oħra għala Ġesu qalilhom biex l-ewwel imorru mhux għand is-Samaritani u laqqas għand il-Ġentili, imma għal naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. Il għaliex Alla kien ta' wedi lil-nisa l-Abraham, lil-Lut. Tajjeb u dak il-wedi Alla ried li jwettaqhom magħhom. Fatti l-Apostlu Pawlu fil-Rumani 15 jispjegalna eżattament x'kien il-programm tal-Alla biex nsejħulu hekk. Rumani 15 vers 8 Pawlu jgħidilna illi ngħidilkom li Kristu sar serf ta' ċirkonċiżjoni, sar għaddej tal-Lut biex niftehmu. Biex juri l-veraċità tal-Alla li Alla li wiegħed iwettqu. Ħalli jikkonferma l-wedi mogħtija lill-missirijiet u għall-Ġentili biex jigglorifikaw lil Alla l-ħniena tiegħu. Bħalmu miktub maħabba fek se nfaħrek fost il-Ġentili u se nagħmel l-ismek. Mela, ħanidu hekk sekwenza. L-ewwel Alla rid jilħaq lil-Lut, infatti Ġesu twieled fost il-Lut u qiegħda l-Ministeru tiegħu lilhom, imbagħad meta wasal il-waqt l-offerta tal-ħniena u s-salvazzjoni tal-Alla infetħet għal bqija tad-dinja. L-istess Apostlu Pawlu fil-bidu tar-Rumani jgħid illi jiena ma nistħix mill-Evanġelju għax huwa s-seta tal-Alla għas-salvazzjoni l-kull min jemmen kemm alludi l-ewwel kif ukoll għall-Grieg. Alludi l-ewwel għax Alla intrabat patt magħhom u tom wedi speċifiċi lilhom, imbagħad ġara meta il-Lut regolarment bdew jiġdu l-Evanġelju ma rfuhx lil Ġesu bħala l-Messija tagħhom, il-bib tal-ħniena tal-Alla infetaħ għad-dinja kollha. Ġwanni imbagħad seta' jgħid għax Alla hekk ħabb id-dinja illi ta' liba waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma biex nemmnu fih hemm bżonn li xi ħadd ixandrilna din il-bxara tajba. Xi ħadd xandarilna issa jmisslilna li aħna inxandruha ngħadduha lil ħadd ieħor. Din għandha tkun il-viżjoni tagħna ta' kull wieħed u waħda minna. Kbar u żgħar illi narfu li għandna mandat. Għandna kmand illi rridu nesegwuh. Għandna kummissjoni. Ġesu fdalna biċċa xogħol fidejna illi morru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu lil kull maħluq. Il-kull maħluq. Toqgħodx tajt iswed u abjad, mara jew raġel, intelligenti jew ignorant, Malti jew mhux, il-kull maħluq. Kull min jemmen u jitgħamet ikun salvat, ikompli jgħid, u min ma jemmenx ikun ikkundannat. Ġesu tom l-12 messaġġ ċar, bħalma wkoll jagħti lilna. Il-Vanġelu nafu x'inhu. Dak iż-żmien qalilhom għajdu dan id-diskors, orbot sal-tlet ismewwiet, li bażikament għadu l-istess messaġġ għalina. Orbot sal-tlet ismewwiet, jiġifieri is-sultan jinsab hawn. Ġesu was-sultan mibgħut minn Alla biex jaħkem fuqna, biex jaħkem fuqna għall-ġid tagħna. U allura irrispondejt bil-fidi. Ħanibdew minn hawnhekk. Għax ma nistgħux aħna naqdu lis-sultan, ma nistgħux immorru f'ismu biex nilħu l-ħadd ieħor meta aħna nfusna forsi għadna ma rrispondejniex bil-fidi, għadna ma lqajniex
Ġwanni fil-Vanġelu tiegħi jgħid li dawk kollha li laqgħuh jew dak kollha li irċevewh Ġesu tom l-awtorità jew tom il-jett biex isiru u li talla. Li twildu mhux mid-demm, laqas mir-rieda tal-laħam, laqas mir-rieda tal-bniedem, imma twildu minn Alla. Iridu nkunu ċerti mela li aħna imwielda mill-ġdid. Mill-qwejn f'din is-saltna sabiex imbagħad ukoll inxandruha lil ħadd ieħor, noffruha lil ħadd ieħor. Il-qajt din is-saltna f'qalbek. Din hija kruċjali. Hemm mistoqsija tant importanti personalment għal kull wieħed waħda minnha. Trid li Alla jirrenja fuqek, jew Alla għalik huwa sempliċement isem, jew idea, jew konċett. Alla l-ħallieq ta' kollox. Alla huwa dak illi bid-dritt għandu il-jett fuqek biex idderġik, biex imexxik, biex tagħmel ir-rieda tiegħu. Inżilt arkubtejk quddiem is-sultan maħtur minnu ibnu stess huwa s-sultan. Qiegħed isservih allura minn jum għal jum, dan huma mistoqsijiet li rridu nindirizzaw il-kuxjenza tagħna. U ma naffordjawx li nkunu dubjużi jew ħanejdu hekk fiċ-ċpar inkwantu t-tweġiba tagħhom. Ġesu l-12 ukoll bagħathom bi kredenzjali evidenti. Ma bagħathomx bħalli kieku biex jgħidu minn żniedhom x'ħossu le. Llum hawn ħafna predikaturi hekk illi ħsibhom biex jirrakkantaw l-istejjer u l-esperjenzi tagħhom, le Ġesu bagħatna messaġġ ċar li s-saltna talla orbot. X'ħadd tagħmel bis-sultan mibgħut? Ara il-ħalliel mislub fuq il-Golgota. Meta ara t-tabella fuq is-salib ta' Ġesu, dan u Ġesu ta' Nazaret, is-sultan tal-Lut. Ftit tarif ċkejken kellu. Frattant dar lejh għallu molej Ġesu. Ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. Dak kien biżżejjed għalih. Il-fiduċja tiegħu esprimija f'Ġesu. Ġesu għallu tassew ngħidlek illum stess tkun miegħi l-ġenna. Għandna messaġġ ċar, messaġġ ikkonfermat bil-mirakli illi saru kemm minn Ġesu nnifsu kif ukoll minn dawk illi huwa ħatar biex ikunu ambaxxaturi tiegħu. Nikodemu wieħed minnhom għalkemm kien għadu ma jemminx dak li kien reliġjuż kan tridu, Ġesu qallu aħna nafu li inti mgħallem ġej minn Alla għax ħadd ma jista' jagħmel. Dawn il-mirakli qed tagħmel int jekk Alla ma jkunx miegħu. Ġifieri daqshekk għarfu li hu kien mibgħut mis-sema. U Ġesu bl-istess mod lil dawn it-tnax għalilhom ikkuraw il-morda, għajmu l-mejtin, ippurifikaw l-imġidmin, ixħtu l-barra d-demonji, irċivejtu bxejn, għatu bxejn. Tajtilkom jien dell-awtorità, intom għatuha wkoll bxejn lil ħadd ieħor. L-għonet nindunaw il-kredenzjali li tom huma kredenzjali qawwija ħafna, qawwija ħafna. U m'għandniex għalfejn illum nerġgħu nidduplikaw jew nippruvaw nidduplikawhom. Dan huwa l-isball tal-knejjes pentekostali u karizmatiċi li jippruvaw jidduplikaw dak li m'għandux għalfejn ikun idduplikat. Għaliex? Għax il-Vanġelu huwa diġà konfermat. Il-Vanġelu huwa diġà muri illi huwa ġenwin bil-mirakli li saru fi żmien apostoliku, mirakli irrekordjati fil-kelma mqazza talla, il-kelma talla ma tikdibx, il-kelma talla tajt biss il-verità, jekk tajt li ġraw dawk il-mirakli, aħna għandna nilqawhom bħala is-siġil talla fuq il-Vanġelu tiegħu, fuq l-aħbar it-tajba illi aħna ilqajna. Infatti, ara kemm interessanti din fl-ittra lill-Ebrej, ittra li nkitbet qabel is-sena 70. Meta kitbet nafu fi żgur li t-tempju f'Ġerusalemm kien għadu ma twaqqax, twaqqa fis-sena 70 mir-Rumani. Però l-awtur jgħid f'kapitlu 2 vers 3 kif se naħarbu jekk nitraskuraw salvazzjoni tant kbira. Alla bagħtilna salvazzjoni tant kbira bit-tpattija ta' Ġesu fuq il-Kalvarju, bil-mewta tiegħu u bl-irxox glorjus tiegħu. Hemmhekk tinsab is-salvazzjoni tagħna. Meta aħna nilqgħu dik
lotja indeskrivibbli tal-Alla permezz tal-fidi. Kif naħarbu jekk nittraskuraw salvazzjoni tant kbira? Wara li fil-bidu kienet mitkellma mis-sit, kienet ikkonfermata lilna minn dawk li semgħuh. Alla wkoll xedt magħhom kemm b'sinjali u b'eġubijiet u b'setat mirakolużi varji u b'doni tal-Ispiritu Santu distribwiti skont ir-rieda tiegħu. Tinnotaw illi l-awtur qed jgħid illi dik il-kelma tal-Evanġelu kienet ikkonfermata u Alla xedt magħhom fil-passat diġà saret. Diġà saret. U din hija sinifikanti ħafna kif il-kelma anke meta kienet għadu qed jinkiteb il-Patt il-ġdid, kienet hemm kodba li għadu ma nkitbux, hawnhekk qed jgħidilna li dik il-kelma kienet ikkonfermata b'eġubijiet u b'setat mirakolużi varji. Le, m'għandniex għalfejn nerġgħu nibnu il-pedament meta l-pedament tqiegħed fis-sod, tqiegħed fuq blata, aħna issa ħaddiema f'din il-binja tempju tal-Ispiritu Santu. Allura bil-Vanġelu konfermat irridu ngħadduh l ħadd ieħor b'fiduċja, mhux b'dubju. Irridu nkunu l-għomet konfidenti aħna li din hija l-verità tal-Alla. Din hija l-verità tal-Alla. Meta Ġesu qal tassew ngħidilkom min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jgħaddix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għall-ħajja. Irridu dal-Vanġelu ngħadduh l ħadd ieħor b'kull konfidenza. Il-qajnieh aħna qed ngħixuh aħna u rridu wkoll ngħadduh lil dawk illi għadhom maqtuwa mill-ħajja tagħna. Irridu wkoll bħall-apostli oriġinali nuru fidi konfidenti. Fidi konfidenti. Ġesu bagħathom fidi konfidenti. Vers 9 jgħidilhom tipprovdux deb jew fidda jew ram għall-leħżma ċinturin. Dak iż-żmien ċinturin kienu kollu pockets fejn tpoġġi l-muniti. Tifhem? U għallilhom toqgħodux timlew il-ċinturin tagħkom bil-fidda u r-ram u d-deb, toħdux ħorġa għall-vjaġġ, ħorġa kienet tkun isa xkora ġorra. Laqqas żewġ tonok libsa ekstra, jew ħatar, għax il-ħaddim ħaqqu li kell tiegħu. Ġesu qal afdaw fil-provvidenza tagħna. Kienet missjoni inizjali ħanajdulek, missjoni inawgurali, Ġesu bagħathom l-ewwel darba biex iduqu xi ġifieri tilħaq il-ħadd ieħor bl-Evanġelju. U qalilhom f'din il-missjoni pjuttost qasira toqgħodux taħsbu li Alla mhux ħajprovdilkom, u l-istess ħaġa llum għaddejjin mill-fiera ta' d-dinja. Omor qasir ħafna, vera u le. U ma naffordjawx li nitħabblu fis-seduzzjonijiet ta' d-dinja. D-dinja toffri ħafna xinxilli, ħafna fixfixo, li impressjonak għal ftit, xintasar, ma ssib xejn. Niftakruh il-Pellegrin għaddej mill-fiera ta' d-dinja. Vera? Għallilhom, u bdew iġejluh biex jixtri, għallilhom jiena nixtri l-verità. U bdew jiddieħu bih. U mbagħad għalquh ġo gaġġa, insibu qatluh. Id-dinja dik li toffrilek. Le, Ġesu qed jibgħatna f'dinja u qed anke meta qed jibgħatna qed jittestja l-fidi tagħna, u dik il-fidi ittestjata imbagħad tikber, tissaħħaħ. Nafdaw f'Alla biex jipprovdilna u normalment illum il-ġurnata kif jagħmel hekk? Kif jipprovdilna Alla? Mhux billi jagħtina l-ħila u l-abbiltà biex inżommu impjieg b'responsabbiltà, vera? Hekk nagħmel jien, hekk tagħmlu ħafna u ħafna minnkom. Ovvjament, jekk għandek xi ħadd li sejjer fuq il-front tal-battalja, aħna għandna lill-ħabib uħuna Anthony Green bil-kollegi tiegħu fil-Peru, tajjeb li nissapportjaw, mhux kulħadd huwa msejjaħ biex ikun missjonarju. Tajjeb, Pawlu u Barnaba meta l-Ispiritu Santu sejħilhom kienu fil-Knisja ta' Antjokja. Għalilhom isseparaw li l-Barnaba u lil Sawlu għax-xogħol li jiena ħtarthom għalih. Tajjeb, u l-Knisja issapportjathom biex ikun jistgħu jsifru l-ewwel f'Ċipru, imbagħad fit-Turkija t'isfel, u wara li lestew il-ronda tagħhom u xandru l-Evanġelu f'diversi bliet, reġgħu lura mbagħad u rrappurtaw kif Alla fetaħ bieb
tal-indiema anke għal ġentili. Dak il-każ fejn għandna nies li huma totalment iddedikati għax-xogħol, iva, ħaqhom l-appoġġ tal-Knisja. Meta titkellmu dwar missjoni dik hi missjoni. Frattant, il-parti l-kbira minna naqalaw bil-grazzja tal-Alla il-ħobsa tagħna, tajjeb, nkunu kapaċi immantnu lil nfusna u fl-istess ħin ħanżommu għajnejna miftuħa kif nistgħu ngħaddu l-Evanġelu l dawk ta' madwarna. L-Apostlu Pawlu jgħid fil-ewwel Korintin 9 vers 14 jgħid hekk ukoll sit ordna li dawk li jniedu l-Evanġelju imisshom jgħixu mill-Evanġelju. Pawlu kien wieħed minnhom, illi kien niddejn uża l-kelma full-timer għax il-kol kemm aħna full-timers. Imma dana ġifieri kien isifer u jimxi minn belt għal belt ixanda l-Evanġelju u bħala prinċipju min iniedi l-Evanġelju għandu jgħix mill-Evanġelju. Però hu nnifsu għażel li ma jagħmilx hekk biex ma jxidx del l-ikraħ li jaħseb jew jagħti lin-nies jifhmu illi kien qed jagħmel hekk għal flus. Infatti, meta ma kienx ikollu kien ikun nieqes, x'kien jagħmel l-Apostlu Pawlu? Kien jagħmel it-tinet mill-ġlud tal-annimali jbieħhom u jaqla xi ħaġa għal innifsu. Pawlu ma użax dan il-jed biex ma jagħtix l-impressjoni li qed jippriedka għal flus. Illum il-ġurnata nafu kemm kapaċi naqgħu f'ċertu del ikraħ. Le, aħna li nagħmlu narfu r-responsabbiltà tagħna, tajjeb, iva, narfu wkoll l-obbligu tagħna li nikkontribwixxu finanzjarjament mingħajr pressjonijiet żejda. Nafu li Alla jbierak il-minjati b'allegrija, bil-ferħa, però frattant issa intix full-timer jew le, importanti li nifhmu li Alla qed jibgħatna biex anke fil-qaddi tal-Ministeru tagħna nikbru fil-fidi. Tajjeb? Irridu wkoll nikkonċentraw fuq dawk li huma reċettivi għall-Evanġelju. Kif titlu f'dar selmula u jekk id-dar tkun denja, ħajġi slim tagħkom fuqha. Ġifieri, iltaqgħu ma' tipi diversi ta' nies. Hemm nies li letteralment ma jinteressawx u jaqtawlek u jsoddu widnihom, jekk ma jibdewx ukoll iwaqqgħu l-affarijiet għaċ-ċajt, tajjeb. Ġesu qalilna biex ma nixtux il-perli tagħna quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux imbagħad iduru mhux biss jirfsuhom taħt saqajhom, imma mbagħad iduru u jisperranawkom. Frattant dak li huma reċettivi, dak li għandhom għall-inqas lesti li jagħtuna widen, ejju nkomplu ngħaddulhom il-kelma bis-sabar iva. Ħafna drabi jdu nirrepetu dak li nkunu diġà għadnielhom. Ħadd ieħor hekk għamel magħna vera, ħadd ieħor kien paċenzjuż magħna. L-Apostlu Pawlu lil Timotju għallu illi l-sir tas-sit ma jmissux jitlewwem. Aħna nitkellmu ħadd ieħor mhux bil-ġlied, mhux b'nuqqas ta' edukazzjoni. Bil-kelma tajba, bil-ħlewwa, għajt il-verità, għajda kif inhi. L-sir tas-sit ma jmissux jitlewwem. Iżda għandu jkun ġentili ma' kulħadd, kapaċi jagħlem u sieber, iżomm it-tempra. Iżomm il-kalma. Jikkoreġi bil-manswetudni il-dawk li opponuh. Għaliex, ovvjament, jiena, infatti jekk għamilt meta smajt l-Evanġelju għall-ewwel darba 20 sena, opponejtu l-Evanġelju. Dejt immiri, ma qbilx. U frattant, dawk il-persuni li kellmuni bil-manswetudni baqgħu jwieġbu il-mistoqsijiet tiegħi. Bħalma ħadd ieħor għamel magħna rridu nagħmlu wkoll lil ħadd ieħor. Qabli Alla jagħtihom l-indiema biex jaslu għat-tarif tal-verità. Aħna nevanġelizzaw, nafu li finalment Alla jrid ikun. Aħna nistgħu niżeraw iż-żerrija, nistgħu wkoll nsaqquha, però Alla li jkabbara. Il-ħajja spiritwali Alla jagħtiha. Alla qed jibgħatna bħalli kieku f'ċimiterju
u qed jikkmandana kellmu lill-Adam mejjed biex jgħix. Qed tifhem? Nies illi huma mingħajr il-grazzja tal-Alla mhumiex kapaċi jirrispondu għall-Evanġelju, però l-Ispiritu Santu kapaċi jikkonvinċihom u kapaċi jonfoħ ħajja ġdida fihom. Aħna nagħmlu dak li aħna kmandati illi nagħmlu. Dawk li ma jsemgħux, Ġesu jgħid li tassew ngħidilkom se jkun iżjed tollerabbli għal art Sodoma u Gomorra f'jum il-ġudizzju milli għal dik il-belt. Kemm hija xi ħaġa terribbli. Meta Alla qed jibgħat id-dawl lin-nies u n-nies jagħlqu għajnihom. Infatti Ġwanni jgħid fil-Vanġelu tiegħu dan huwa l-verdett li d-dawl ġie fid-dinja u n-nies ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-emel tagħhom huma ħżien. Ħafna nies jippreferu li jibqgħu jozzu fil-ħama tad-dnub. Xi ħaġa terribbli, xi ħaġa traċedja. Ġesu qal għal dawn in-nies il-ġudizzju se jkun wisq eħrex milli għan-nies ta' Sodoma u Gomorra. Sodoma u Gomorra kienu bliet korrotti għal kollox. L-omosessualità kienet lampanti, Alla kellu jeqridhom b'nar u kubrit mis-sema. Ġudizzju immedjat fuqhom. Ġesu qal dawk li jiġdu l-Evanġelju fil-ġudizzju se jkun wisq għar għalihom. Għaliex? Għax ingħatalhom ħafna aktar dawl minn dawk in-nies pagani ta' Sodoma u Gomorra. Din hija s-sitwazzjoni tagħna l-aħwa. La darba aħna rċevejna l-Evanġelju ma jistax jibqa' magħna. Rridu ngħadduh lil ħadd ieħor. L-Apostlu Pawlu meta tkellem quddiem Agrippa jgħidlu propjament hekk. Jgħidlu illi meta Ġesu derlu fit-triq ta' Damasku, għallu jiena appuntajtek attendent sew tal-ħwejjeġ li rajt fija kif ukoll ta' ħwejjeġ li qed nidirlek. Neħilsek mill-poplu tiegħek u mill-ġentili li għandhom jien qed nibagħtek. U iva, fl-istess sens Alla qed jibgħat lil kull wieħed waħda minnha. Ħalli tiftilhom għajnejhom biex iduru mid-dlam mad-dawl, mid-dominju ta' Satana lejn Alla sabiex jirċievu l-maħfra tad-dnubiet u post fost dawk imqazzin bil-fidi fija. Daqshekk huwa importanti l-Evanġelju. L-Evanġelju ħajjitna u għat-tama tagħna. Bħalmu għat-tama tagħna narfu wkoll li nies li għadhom barra jeħtieġ huma wkoll ikunu mistiedna biex jattendu għat-tieġ tal-ħaruf. Aċċetta l-Vanġelu u ikseb isliem Alla. Alla hekk qed jindirizza l-bniedem illum. Qed jibgħatna biex inkunu ħabbara ambaxxaturi tar-rikonċiljazzjoni, tal-ħbiberija li wettaq fuq il-Kalvarju. Hemm tinsab it-tama tagħna. Il-ħaruf ta' Alla illi jneħħi d-dnub tad-dinja. Irridu nilqgħu dik ir-rikonċiljazzjoni. Ħanilqgħuha bil-fid, fiduċja billi nħarsu lejn Ġesu Kristu il-Salvatur tagħna. Jekk warbuh, jekk narmu l-Evanġelju, nkunu qegħdin nistiednu l-ġudizzju finali ta' Alla fuqna. Id-dinja diġà hija kundannata. Alla jrid illi niesu joħorġu minn dik il-kundanna. Għalhekk il-Vanġelu huwa l-ġawra huwa t-teżor imprezzabbli li Alla tagħna kemm għall-ġid tagħna kif ukoll biex ngħadduh lil dawk qrib tagħna. Ħanibdew b'dawk li huma qrib tagħna. Issa ngħaddulhomx bit-tracts jew bil-kotba jew bil-mezzi tal-informatika moderna jew bil-fom. Kollha kemm aħna nitkellmu, kollha kemm aħna kapaċi nesprimu nfusna. La darba Ġesu huwa l-ħajja tagħna u għat-tama tagħna. Ejjew nippreżentaw hekk il-ħadd ieħor.